Studju tal-ekonomista Gordon Cordina li analizza 7 proġetti kbar ta' Infrastructure Malta wara kif il-proġett tas-Central Link huwa l-iktar proġett li se jħalli effetti pożittivi għal 25 sena li ġejjin. Hekk saħaq il-kamp eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Frederick Azzopardi fuq il-programm Xtra fuq l-istazzjon nazzjonali. Huwa spjega kif dan il-proġett ta' 55 miljun se jelimina ż-żoni fejn jeħela kollox it-traffiku f'Ħ'Attard. Fil-verità huwa każ klassiku ta' bottleneck. Aħna li qed ngħidu b'dal proġett li se nkunu qegħdin nagħmlu ser inkunu qegħdin naraw li il-bottleneck li l-karozzi spiċċajna tul iż-żmien għafasnihom ġewwa Ħ'Attard se nkunu qegħdin niftħulhom biex il-karozzi jkunu jistgħu jibqgħu għaddejjin. Dan fil-waqt li l-karozzi li llum qed isibu alternattivi oħra miċ-ċentru tal-Irħula bħal f'Ħallija, Ħall-Balzan u ċ-ċentru ta' Ħ'Attard ma jibqgħux jgħaddu minnhom. Għalli għalhekk l-idea li ssir mina ma kienx possibbli u għall-kuntrarju triq proposta se jkollha qatt ta' fetħiet li bihom iżjed karozzi jistgħu jidħlu fit-triq minn punti differenti. Azzopardi xejn għal kollox l-allegazzjoni li se jinqalgħu xi siġar minn triq tas-Saqqajja u saħansitra qal li se jinbidlu s-siġar li mietu tul is-snin. Spjega li fit-triq li twassal għall kappella tal-Vitorja se jitneħħew 3 siġriet, iżda fit-triq il-ġrida se tiżdied fil-liera oħra ta' siġar ma' żewġ fil-lieri eżistenti. Dan fil-waqt li għall-kontrarju ta' dak li qed jintqal, parti kbira mill-proġett ma jinkorporax biss triq ġdida. Aktar minn 60,000 metru kwadru tal-proġett. Ħafna iktar minn kemm aħna ħanieħdu art, mhux art agrikola, art, huma cycle lane, huma bankini, huma landscape area. Wissa li jekk il-proġett ma jsirx il-problema se tkompli tigrava. Jekk ma jsir xejn, fis-sena 2030, 10 snin oħra, trid sa'tejn u 15-il minuta bil-karozza biex taqsam ir-roundabout ta' taħt is-Saqqajja sal fejn hemm it-traffic lights tal-MFSA. L-inġinier Azzopardi stqar li l-bibien ta' Infrastructure Malta huma miftuħin għad-diskussjoni ma' min mhux jaqbel. Spjega kif se jiġu implementati b'bosta suġġerimenti fosthom ta' bdiewa sabiex l-ilma tax-xita ma jintilifx fil-wied iżda jiġi inkorporat f'sistema biex l-ilma jintefa' fl-għelieqi tal-madwar. Spjega wkoll kif bosta ġwiebi tal-bdiewa se jiġu rilokati. F'kummenti mxandra waqt il-programm il-Ministru għall-Infrastruttura Ian Borch qal li madwar 11,000 metru kwadru ta' art, jiġifieri daqs 3 grounds tal-futbol, se jintużaw biex isiru karreġġjati għar-roti tul it-triq kollha. Dan fil-waqt li l-proġett se jħalli kwalità ta' arja aħjar fl-irħula tal-madwar, hekk kif se jinqas drastikament l-ammont ta' ħin li l-karozzi jagħmlu weqfin fit-triq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.